Jien Sister Teresa nsellimlek u nilqek għal programm ieħor Aqdef il-barra fil-fond, il-paċi miegħek. Nibdew billi nsejħu Trinità Qaddisa fostna fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Għall-aħħar darba żissemmija nixtieq nerġa' naqbad dik is-silta sabiħa u qawwija li ġġib it-tema Aqdef il-barra fil-fond li ilna sejrin nitalmu minna mill-bidu ta' din l-iskeda. Ir-raġuni li waqt il-leksjo divina tagħna bqajt inkompli nirrifletti fuqha x'fiha teżori ta' tagħlim vast x'wieħed jieħu minna u li fuqha iridu nissugraw lil nfusna kif għamel Pietru. Fil-waqt li bħalu nafdaw fl-għajnuna ta' dan l-istess Ġesu li bentalla li sar bniedem u ġie fostna 2000 sena ilu. Għalhekk qegħdin nirriflettu ċerti xeni li huwex biex aħna naraw x'jrid jgħidilna u jallimna bihom illum. Dan Kristu fl-imħabba tiegħu lejn il-bniedem għadu jaħdem ukoll illum. Imma għandna bżonn ta' għajnejn li jarfu jaraw dan. Fuq kollox hemm bżonn ta' qalb ġeneruża ħalli ssir għodda tal-ħidma tiegħu. Ma nibżgħux nirriskjaw u nġeddu dan il-kuntatt tagħna b'din il-għajn ħajja tat-tama tagħna. Dan Kristu li aħna qed nikkontemplaw u naraw il-meravilji li huwa wettaq jimliena bl-imħabba biex nerġgħu nissuktaw il-vjaġġ tagħna u nisimgħu jerġa' jgħidilna morru għamlu dixxipli mill-ġnus kollha. Huwa kmand missjonarju eżis semmija li dan Ġesu tagħna qed jippretendih minn kulħadd, allura anke minnek. Rridu nitħeġġu biex naqsmu l-entużjażmu tal-ewwel insara. Ejjew nafdaw fil-qawwa tal-istess Spiritu li ġie msawwa b'fejt il-50 u li għadu jħeġġiġna wkoll illum biex jekk għadna ma bdejniex nibdew mill-ġdid imweżnin mit-tama li żgur ma tqarraqx bina. Għax l-imħabba ta' Alla semmija issawbet fi qlubna permezz tal-Ispirtu Santu li kien moti lilna. Dan il-mulej tagħna li jrid jiltaqa' magħna, irrid li nigranfaw miegħu kif dejjem kienet tagħmel il-folla meta kien jgħixaw fostna. Jixtieq ibiddel totalment lili u lilek kif ġara lil Pietru. Ejjew niskopru li aħna għandna bżonn verament inħallu l-Ispirtu tAlla ikebbes fina qaċċ għall-kelma qaddisa tiegħu. Nafu li s-silta li se nkomplu nirriflettu fuqha hija f'dal kuntest meta Ġesu jitla' fuq id-dajsa ta' xmum biex juża bħala pulptu ħalli leħnu jasal f'widnejn il-ġema li marret imxenqa biex tisimgħu. Nimmaġinawna qalb din il-folla. Nafu li kif temm dak li kellu jgħid idur fuq Pietru jgħidlu biex jaqdef il-barra fil-fond. Waqt li dan kien propju qiegħed jagħlaq is-sajda tiegħu, kien qiegħed jaħsel il-ġbik, ċoe wasal biex jikkonkludi din ir-realtà li nafu aktar tard li kienet realtà ta' disfatta. Pietru għamel lejl sħiħ jistat u ma seta' jaqbad xejn u għalhekk ġie lura u qed jirtira. Aħna semmija jista' jkun li f'dan il-mument il-kelma tal-mulej qed issibna f'mument ta' disfatta fejn naf jien. Bdejt xi ħaġa fil-ħajja tiegħek u donna intemmet fix-xejn. Għamilt ħafna sforz u studjajt biex tgħaddi minn xi eżami u m'għaddejtx. Għamilt ħiltek biex takwista xogħol għal qalbek, jew karriera, business u x'inhu u fallew. Rabbejtlu liedek bl-aħjar mod li stajt u ħarġu mhux kif tixtieq int. Investejt fi żwieġ tiegħek u donnu falla. ċoe tara dak li inti qed taħdem għalih kif Pietru ħadem biex jaqbad il-ħut. Taraħ li donnu qiegħed jiżvinta. U propju meta Pietru jiġi biex jalaq din l-esperjenza ta' falliment fis-sajt, Ġesu marel jerġa' jitolbu u jgħidlu ejja nerġgħu mmorru aqdef il-barra fil-fond. Pietru din hija l-ewwel ħaġa li huwa għamel, illi propju kellu jċedi quddiem Ġesu quddiem din il-kelma. Allu m'għallem għamilna lejl sħiħ ta' nitħabtu u ma qbadna xejn. Hawn tista' tirrifletti l-qtieħ ta' qalb ta' Pietru f'din is-sitwazzjoni u l-istess qtieħ ta' qalbi u qalbek f'ċerti
sitwazzjonijiet jibsa. Imma bil-kuraġġ kollu Pietru jgħidlu, laqgħet tgħid int ħankala xbik. Pietru kien sajjied tas-sena fil-mister tiegħu, imma ma straħx fuq is-sena tiegħu, lanqas fuq il-kapaċità tiegħu, imma straħ fuq il-kelma setana ta' Ġesu. Laqija tgħid int nagħmel hekk. Il-loġika ta' Alla eżissemmija tibqa' sigriet tiegħu. Dakinhar kieku flok Pietru kien sajjied ieħor kien jgħid lil Ġesu u int, propju int Mastru Daxxa, se tgħallem lili kif u x'ħinu tajjeb biex nistat. Imma dakinhar Pietru mexa bil-għaqal u wobda. Biex naraw il-mirakli eżissemmija irrid ikollna doża ta' umiltà intellettwali. Min jaħseb li jaf kollox sejjer imqarraq. Il-bniedem għandu dejjem u kull ħin il-bżonn ta' Alla. Il-bniedem mhux autosuffiċjenti kif bossa qed jaħsbu u jgħixu llum. U hawnhekk eżissemmija tispikka l-umiltà ta' Pietru, hija l-qawwa ta' Pietru fl-istess ħin, laqgħet tgħid int mulej. Kemm għandna ċirkustanzi fil-ħajja tagħna li għandna bżonn nirraġunaw bħal Pietru aħna. ċirkustanzi fejn donnu dak li jitlob minnek il-mulej xi drabi ikun jidher diffiċli u bla sens. Bla sens li taħfer lil min jagħmellek il-ħsara, li tagħti ċans lir-raġel jew lill-mara wara li qalibilek jew qalbitielek. Mhux bla sens li taħfer lil sħabek fuq ix-xogħol wara li jagħmlulek inġustizzja. Tan drabi, iva żissemmija, ikollna ngħidu mulej, ma nifhimx, inħossa tqila imma għax qed ta' int ħanamilha. Mhux għax inħoss li għandi nagħmilha jew għax jaqbilli jew għax qed nifhem, imma biss għax qed tgħidha int Għażiż Ġesu jien nagħmilha. Tħallux illum din il-kelma prezzjuża tgħaddi eżissemmija. Nidħlu ftit fina nfusna u nistaqsu. Fil-ħajja tiegħi issa f'dal-ħin li ma dik l-erja tal-ħajja tiegħi li rrid nagħmel dak li qed jgħidli Ġesu illum. Anki jekk ma naqbilx miegħu, anki jekk narah bla sens, jew m'għandix aptit, jew ma nħoss li għandi nagħmilha, jew ma rridx propju nagħmilha. Eżissemmija, aħna lesti jew le li nagħmlu dan l-istess pass ta' fidi li naħtfu l-Ġesu fi kliemu. Kapaċi bħal Pietru ngħidlu, għax qed tgħidha int mulej jien lesta illi nagħmilha. Kemm għandna bżonn eżissemmija nimxu f'din il-fidi. Din hija l-fidi vera li għandu jkollna jien u int. Mhux għax nitlob u nħossni verament tajjeb naġixxi. Pietru Ġesu jidħollu hawnhekk f'kuntest meta Pietru ma jħossux tajjeb, imma għax il-kelma tiegħek tgħidli hekk jien nobdija. Inkunu sinċiri magħna nfusna eżissemmija, mhux l-ewwel darba u veru li ġiet l-mistoqsija biex nagħmlu dak li qed jgħid Ġesu. Naf Ġesu x'irid jgħidli. Iva nafx qed jgħidli fil-ħajja tiegħi imma jekk disgrazzjatament jinsajma ma nafx il-kelma tiegħu ma nismax leħnu fil-knisja u imkien, lanqas ma nisma' u nagħti każ leħnu fil-qalb tiegħi. Jien allura x'se jiġri minni, x'se nagħmel? Nibqa' nagħmel fattija. U meta nagħmel fattija m'hemmx għalfejn ngħidlek jien xi jkun ir-riżultat. X'kien ir-riżultat eżissemmija meta Pietru obda il-kelma? Ir-riżultat kien illi Pietru qabda kbira. Pietru issa raħ il-frott tas-sajda, però kien kompletament ċert Pietru li dik is-sajda ma kienitx frott ir-riżultat tiegħu, imma kienet ir-riżultat tal-fidi qawwija tiegħu f'Ġesu. ċoe, jekk qed tindunaw Ġesu l-ewwel jgħaddina mill-fallimenti. Biex meta jgħaddina ħanitkellmu ta' bnedmin li aħna mill-mumenti ta' suċċess inkunu konvinti li dak is-suċċess mhuwiex bil-qawwa tagħna, imma huwa bil-qawwa ta' Ġesu fil-ħajja tagħna. Imma biex naslu f'dak il-punt tant drabi il-mulej irid iħallina fil-lejl naqtfu għal xejn, nistadu
u ma naqbdu xejn, nitħabtu u donnu kollu għal xejn. Ma mbagħad mhux tal-li qabdu kif smajna, tal-li qabdu b'mod abbundanti li kellhom bżonn min jgħinu. Għax imbagħad eżis semmija, meta Alla jidħol bil-goffe, jidħol u jtik bl-abbundanza. U Pietru kellu bżonn din l-esperjenza biex talmu xi ġifieri jsir evangelizzatur, ixandar il-kelma li jkun għalmu li mallem tiegħu. Ridu jitgħallem mhux jistata l-ħut imma jaqbad in-nies. Pietru kellu bżonn din l-esperjenza biex jifhem li l-missjoni tal-evangelizzazzjoni ma tiddependix mill-affarijiet li nagħmlu aħna. Mhux il-proġett, lanqas il-programm li nagħmlu, imma dak li jħalli l-frott huwa biss dak li nisimgħu li Ġesu jridna nagħmlu u nagħmluh. Dan huwa sigrit kbir fil-ħajja tan-nisrani. Ejjew eżis semmija, inħallu lil qalbna tisma' l-mulej jitkellem u tagħmel dak li jgħidu. Jalla aħna nagħmlu bħal Pietru, x'inhi l-qtieħ ta' qalb u x'inhu s-sens ta' falliment. Naraw barkiet kbar u nakkwistaw slim ġewwieni jekk jirnexxielna nifqu nisimgħu il-mulej għażistana x'qed jgħidilna u nagħmluh. Jien u int eżis semmija rridu bħal Pietru nakkwistaw fiduċja u mistrieħ fuq il-kelma ta' Alla. Ġesu lil Pietru beda jagħtih il-formazzjoni mhux aktar għall-ħidma fiżika, imma għal-ħidma ta' apostlu. Għal-bidu min jaf Pietru kemm ħassu onorat li tela fuq id-dajsa tiegħu Ġesu. Naħseb li f'qalbu qal ejja ma naħsibx li jien għamillar biex għażel id-dajsa tiegħi. Imbagħad lejja il-lejl il-biża li jerġa' ma jaqbad xejn u joħroġ taċċajt ma' sħabu wara il-Ġesu qallu erġa' aqde fil-barra fil-fond, kienu qegħdin igorgru fl-istenku tiegħu, kien bniedem. Imma ħareġ mid-dinja tal-qisien umani u daħal fid-dinja tal-fidi fi Kristu u ġaba żewġ bl-eruq u xniexel. Mhux qabad il-ħut pas-soltu, imma aktar wisq mis-soltu. Quddiem il-kobor ta' Ġesu, Pietru lemaħ il-ħtijiet tiegħu. Ġesu għażel mhux biss id-dajsa ta' Pietru, imma anki lil sit id-dajsa lil Pietru innifsu kif jixtieq jagħmel miegħi u miegħek. Tibżax, min issa l-qudiem tkun taqbad in-nies. Ġesu eżis semmija la ried il-ħut u lanqas id-dajsa, imma lil persuna iva Ġesu ried lil Pietru u Pietru ried il-Ġesu. Telaq kollox u mar warajh. Illum rajna t-tiġdid ta' dan Pietru. Pietru beda jħares fid-direzzjoni tajba. Pietru sar bniedem ġdid. Dak li ġara f'xatt il-għadira ta' Ġenazzaret sar ukoll f'Damasku fil-persuna ta' Pawlu. U nistaqsi, il-bidla tiegħek u tiegħi saret jew għadni nitlajja? Eżis semmija, hemm xi ħaġa f'ħajtek li għadek ma tlaqtix biex timxi wara Ġesu? Lil Pietru, kif smajna, minn membru tal-Koperattiva tas-Sajd għamlu membru tal-Komunità Nisranija, il-Knisja. Jien u int ukoll minn membri tal-familja naturali tagħna għażilna u għamilna membri tal-Knisja Kattolika wkoll. Ġesu tela fuq id-dajsa ta' ħajjitna, iridna għalih. U hawn nixtieq infakrek f'xi ħaġa importantissima li tgħid il-kelma ta' Alla. Toqgħodx tistenna biex iddur lejn il-mulej u tħallix minn jum għal ieħor. Waqt li qed nagħmlu din ir-riflessjoni, kieku kelli nistaqsik din il-mistoqsija. X'kien l-ikbar miraklu f'din is-silta? X'kien? Il-qabda tal-ħut il-miraklu? Jew il-bidla tal-qlub?
Ekku ejjew, nirriflettu ftit sew fuq din. Waqt li nifqu ftit u nisimgħu din is-silta mużikali li se tistaqsina ċerti mistoqsijiet li huma verament importanti li nwettquhom ħalli nidħlu f'ċerta relazzjoni ta' mħabba ma' dan Ġesu tagħna. Nisimgħuha. Qatt iltqajt ma' Ġesu. Dini l-anja mistoqsija ser inti xi jfisser Ġesu Kristu għalik. Għajdli Ġesu x'insinjur tiegħek, temminx li dejjem miegħek, inti x'qed tgħix għalik. Għajdli jekk hux qed jgħix ġo qalbek, taftaħ xi jisma' talbek u għandekx fiduċja fih. Għattintajt ma' Ġesu, relazzjon ta' mħabba vera. Għattintajt ma' Ġesu, esperjenza mija jena. Għattintajt ma' Ġesu, u għaraf ta' sew minnu. Għattintajt ma' Ġesu, għacċettajtu Salvatur. L-anja mistoqsija spiss tiġi, x'post għandu Ġesu Kristu ġo fik. Għajdli toddux b'sultan ta' ruħek, tħallix ta' sew jisuqek bil-grazzja li jagħtik. Għajdli jekkux suġġett ta' ħsiebek, tqedux l-aħjar fost ħbiebek, tagħtih ċans iservik. Attentajt ma' Ġesu, relazzjon ta' mħabba vera. Attentajt ma' Ġesu, esperjenza mija jena. Attentajt ma' Ġesu, u għaraf ta' sew minnu. Attentajt ma' Ġesu, għacċettajtu Salvatur. Inkomplu eżis semmija nirriflettu ftit ieħor fuq din ix-xena sabiħa ħalli niskopru llum xi jrid jgħid lili u lilek permezz tagħha. Ġesu għandu impatt kbir mhux biss fuq il-ħajja ta' dawk li ġew inkuntatt miegħu 2000 sena ilu, imma dan irid jagħmlu anki fi żminijietna. Ejjew naraw ir-raġuni għaliex Pietru kala ġbiek. Jista' jkun għaliex beda jitgħallem jafda f'Ġesu. Jew forsi għax il-leħen ta' Ġesu kellu xi ħaġa misterjuża fih. Kienet x'kienet ir-raġuni rajna lil Pietru ikala ġbiek u nafu x'ġara. Tajjeb hekk li niffukaw ftit fuq il-qabda ta' ħut li qabdu. X'messaġġ tagħtina għall-ħajja tagħna? Tiftakru fil-klim ta' Pietru, għamilna lej sħiħ nitqabdu u ma qbadna xejn. X'qed jgħid Pietru hawnhekk? Jien naf is-sena tiegħi, ippruvajta, ħdimna l-lejl kollu, imma l-xejn mulej. Xi skopp hemm li nerġa' nkala ġbiek? Aħna żissemmija kultant bħal Pietru nafu is-sena tagħna u forsi ma rridux min jgħidilna x'għandna nagħmlu. Pero Ġesu jgħidilna bħalma qal lil Pietru, aqdef Sister Teresa u int poġġi jismek, aqdef il-barra fil-fond u kala ġbik tiegħek. U ħana wkoll forsi nwieġbu, ippruvajna l-lejl kollu, imma kollox kien għal xejn. Imma x'qed tgħidli int sejjer nagħmel hekk.
Spiss ikollna bżonn min jimbuttana ftit biex inwettqu xi ħidma. Kultant tajjeb li nisimgħu minn dak li qed jgħidilna ħaddieħor. Kultant jeħtieġ li nirriskjaw ukoll jekk forsi naħsbu li mhux se jirnexxielna. Kultant jeħtieġ li naqtfu il-barra fil-fond u nerġgħu inkalaw iġbiek. U nagħmlu dan għall-ebda raġuni ħlief għax jgħidilna Ġesu. Ġesu ma ġiex biss biex lilna jagħmilna il-kol speċi sajjeda tal-bnedmin ta'. Ġesu ġie fuq kollox biex ikollna l-ħajja, ħajja bil-kotra, ħajja mimlija u li fiha nesperjenzaw l-imħabba talla, imħabba li tissupera n-niggiża tal-mewt u li tiggarantilna li l-ħidma tagħna ma tkunx saret għal xejn minkejja li forsi jiġu mumenti meta x-xibka tagħna intellawha mill-qiegħ vojta. U biex niggwadanjaw din il-ħajja bil-kotra, ħaġa waħda biss jeħtieġ nagħmlu eżis semmija. Irridu narfu li l-erf tagħna u l-esperjenza tagħna ma tlaħħaqx mal-erf talla. Irridu narfu li t-toroq talla huma ferm il-bot mit-toroq tagħna. L-erf tiegħu u ferm ola mill-erf tagħna. Il-mument li hu jaħdem mhux il-mument li rridu aħna. Il-parir tiegħu jagħti ħajja ferm iktar minn dik tagħna. Aħna jeħtieġ li narfu li ġbiki tagħna jistgħu jitilgħu vojta jum wara l-ieħor. Imma jekk niftħu qalbna l-Alla, jekk aħna disposti li nisimgħuh u li nippruvaw inwettqu dak li hu qed jgħidilna, jekk nirriskjaw nersqu fil-fond u nerġgħu nagħmlu dak li pruvajna nagħmlu qabel u li forsi tajna qalbna minnu, iġbik tagħna fl-aħħar jitilgħu mimlijin. Pietru irċieva ħafna iżjed mill-istenna meta ħalla lil Ġesu jipriedka mid-dajsa tiegħu. Waqt li Pietru kien jistenna lil Ġesu jispiċċa jipriedka lil folla, baqa' mebluħ. Xejn Ġesu qallu biex jaqtef il-barra u jkala ġbiek. Imma Pietru kien bħal milqut minn xi ħaġa li kellu Kristu għax tefa' ġbiek u kien rikompensat. Infatti ma kien hemm ebda raġuni għaliex Pietru kala ġbiek ħlief sempliċiment ubbidjenza lejn Ġesu. Eżis semmija. Jekk nafdaw f'Ġesu u nagħmlu r-rieda tiegħu mingħajr ħafna mistoqsijiet, iva dan Ġesu tagħna ikun jista' jagħmel ħafna affarijiet kbar fina u permezz tagħna. Għaliex minkejja li naħsbu li aħna intelligenti u esperti, l-erf ta' Alla huwa ħafna kbar mill-erf u l-fema tagħna l-bnedmin. Ġesu m'għamilx dan il-miraklu sempliċiment biex jagħti ftit ħut lil Pietru biex ikollu xi jikolta. Ġesu rid iwassal lil Pietru biex jaraf min kien dak li kien qiegħed ikellmu u propju dan li rridu narfu aħna llum. Il-miraklu jagħmel Ġesu fl-istess ambjent ta' Pietru impressjonatu ħafna iżjed minn ħafna priedki. F'dan il-mument Ġesu irrivela lilu nnifsu fis-sitwazzjoni li kien fiha Pietru. U hekk jagħmel ma' kull wieħed u waħda minna tafux. Ħafna drabi Ġesu jissorprendina x'in ikellimna fil-qalb tagħna. Immedjatament Pietru induna bil-qdusija ta' Ġesu u l-miżerji tiegħu innifsu. U dan hu l-qofol tal-laqgħa tagħna ma' Kristu. Eżis semmija. Sakemm ma nkunux konxji tal-miżerji tagħna, aħna qatt u qatt ma nistgħu naraw il-bżonn li għandna ta' Ġesu. Iżda meta npoġġu t-tama fih, anke meta ma nkunux qegħdin nifhmu, Ġesu jkun jista' jmissna bil-grazzja tiegħu u jġibna konxji tal-bżonn tagħna għall-maħfra u l-fejqan. Ġesu nkoraġġixxa lil Pietru sejjaħlu biex ikun sajjied tal-bnedmin. Mingħajr dubju Pietru kellu jagħmel sforz uman ukoll u ħaddem il-fidi biex jobda lil Ġesu u reġa' xeħed iġbik. Iżda kellu wkoll ikun bil-qawwa ta' Ġesu biex iwettaq il-miraklu ta' dik il-qabda ħut. Ħafna drabi
Dan huwa l-mod kif jaħdem Ġesu ma' kull wieħed u waħda minna. Ġesu jiġi għandna meta nkunu għajjenin u eżawriti, meta nkunu fallejna għaliex straħna fuq il-ħila tagħna biss, iżda b'mod li żjed sempliċi Ġesu jgħidilna biex nafdawh u nerġgħu nippruvaw skont ir-rieda tiegħu. U jekk mit-naħa tagħna nafdaw u nobdu, aħna wkoll nistgħu naraw riżultati li faċilment jistgħu jissejħu mirakli. Iva, jienu int fi żminijietna nistgħu niġu in kuntatt ma' Ġesu u jkollna mpatt kbir bħalma kellu Pietru. Rajna wkoll li meta Pietru ra dik il-qabda kbira ta' ħut nidem id-dubji li kienu ġewħ u fid-djufija tiegħu inxteħet arkub tejħ qudiem Ġesu. U tajjeb li jienu int niġu konxi f'dan il-punt. Pietru Marell tafu x'għamel, għodos għal bl-istess ħut li qabad. Id-dajsa kienet mimlija bil-ħut u Pietru niżel arkub tejħ għal b'dak l-istess ħut. Qudiem Ġesu minkejja kollox Pietru induna li qiegħed fil-preżenza ta' xi ħadd li kellu seta' ferm akbar minn bniedem komuni. Ġesu kien setan mhux biss fi kliemu, imma wkoll fuq in-natura. In-nisrani llum jienu int iridu naslu iva żissemmija li narfu lil Ġesu kif sar jafu Pietru. U dan jista' jkun il-mument tas-sejħa. Nitolbu lil Mulej biex jitina l-umiltà li għallimna Pietru ekku f'din is-silta verament qawwija. Ejjew bħalu nissugraw li naħdmu mal-Mulej għażistana. Nitolbuh ukoll biex jitina doża qawwija ta' fidi f'dak li hu biss jista' jagħmel il-miraklu. Kif smajna żissemmija għax Pietru u sħabu għarfu l-limitazzjoni tagħhom, Ġesu allura għażilhom biex ikunu sajjieda tal-bnedmin. Iva Ġesu seta' faċilment jużhom bħala strumenti f'idejh. L-għażla għadha sejra ta' żissemmija u Ġesu fuqek ukoll qed jitfa' jnejh illum. Anke lilek irid jagħżlek u jużak fis-sajda tiegħu. Imma hemm kundizzjoni waħda. Dik li tfiq darba l-dejjem u ma tafdax iżjed fuq il-qawwa tiegħek, imma fuq il-qawwa tremenda tiegħu ta' dan Ġesu, il-maħbub tagħna. Insellem u nirringrazzja lilek li kont magħna għal dan il-programm. Il-paċi miegħek.